Is-Sibt fis-7:15 ta' filgħodu, Stephen Farrugia ta' 42 sena mis-Siġġiewi jitlef il-kontroll tal-mutur tiegħu tat-tip Honda CBR u ħireġ mis-Siġġiewi fiż-żona magħrufa bħala l-Benniena. Hekk kif tilef il-kontroll baqa' dieħel f'ċint. Mad-daqqa tilef siequ l-leminija u sofra minn ġrieħi serji f'siequ l-oħra. Huwa spiċċa qalb is-siġar wara ċ-ċint li baqa' dieħel fih. Sorsi fuq il-post qalu li malli waslu l-pulizija minkejja l-ġrieħi serji Stephen Farrugia beda jkellimhom u saħansitra tom id-dettalji personali tiegħu. Ambulanza li waslet ftit tal-ħin wara ħaditu l-isptar Mater Dei fejn sfortunatament aktar tard tilef ħajtu. Preżenti fuq il-post kien hemm ukoll membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Kawża tal-inċident għal xi ħin ingħalqu ż-żewġ karreġġjati tat-triq. Il-Maġistrat Joseph Apa Bologna fetaħ inkjesta dwar dan il-każ u ħatar diversi esperti biex jassistuh.